Il-Prim Ministru Roberta Bela ħasem attiv f'pass ieħor mill-proċess ta' konsultazzjoni pubblika dwar il-bidla ta' Fort Campbell f'Park Nazzjonali. Fort Campbell imbena fl-1938 u kien jintuża mill-Ingliżi bħala fortizza ftit snin qabel it-Tieni Gwerra Dinjija. Il-fortifikazzjoni hi waħda mill-akbar u l-aħħar strutturi difensivi f'pajjiżna mibnijin mill-Ingliżi. Il-Gvern ħad deċiżjoni li jirrestawra din l-istruttura storika li għal numru ta' snin tħalliet abbandonata u se terġa' tingħata lura lill-pubbliku fost 3 parks kbar nazzjonali. Flimkien mal-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli, Dr. Bela semma l-idejat ta' periti u inġinieri prospettivi li qattaw 3 ijiem f'dan is-sit bejn il-Melliħa u Selmun jaħdmu fuq id-disinn ta' kif jimmaġinaw il-futur ta' Fort Campbell bħala spazju miftuħ għall-familji. Din l-attività imtella mis-Society for Architecture and Civil Engineering Students f'kollaborazzjoni ma' Project Green serviet bħala workshop prattiku biex l-istudenti jiddiskutu ħsibijiet tagħhom għal dan il-post u jirriflettuhom fi struttura mfassla b'materjali differenti fosthom li sabu fil-forti stess. L-istudenti kellhom l-opportunità jispjegaw lill-Prim Ministru u l-Ministru l-potenzjal li jaraw fil-post bħala park nazzjonali ibbażat fuq l-idejat tan-nies. Aħna bħala SACES organizzajna dal-workshop bl-għajnuna ta' Project Green u l-Ministeru għall-Ambjent u bażikament madwar is-sit għamilna installazzjoni differenti li jistgħu jużaw temi rikurrenti fis-sit biex indaħlu daw l-idejat kif is-sit kien qabel u kif jalla fil-qudiem jistgħu jintużaw l-istess idejat u jsir xi intervenzjoni b'dan il-mod. Il-Prim Ministru qal li l-pajjiż illum jaffordja li jagħmel l-għażla favur investiment fi spazji miftuħa għal familji flokjati art bħal din fil-Mellieħa għal proġetti li jħallu aktar qlieħ. Sostna li l-istess se jsir fil-White Rocks fejn diġà bdiet l-ewwel fażi ta' tindif u f'Manuel Island fejn id-diskussjonijiet jinsabu fi stadju avvanzat biex il-Gvern jieħu lura s-sit f'idejh. Il-Ministru Dalli saħqet fuq l-importanza tal-partiċipazzjoni pubblika fil-proċess ta' konsultazzjoni fejn kulħadd jingħata l-opportunità jikkontribwixxi b'mod konkret għal viżjoni ta' kif dawn il-parks nazzjonali ġodda jiġu żviluppati u moddija lil ġenerazzjoni futuri. Bħala parti mill-kampanja Shape Your Space, wieħed jista' jissottometti l-idejat tiegħu f'dan ir-rigward fuq Parks in Malta u Temti.